Il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS ħabbret se tkompli tkabbar l-investiment soċjali tagħha bilan li tipprovdi aktar servizzi b'saħħithom u li jilħqu aktar nies li jkollhom bżonn għajnuna fl-immedjat. Tal-investiment se jlaħaq rekord ta' 42 miljun euro, jew żieda ta' aktar minn 5 miljun euro fuq l-allokazzjoni fl-aħħar sena. Bekk se jkomplu jissaħħu s-servizzi mogħtija mill-appoġġ, id-Direttorat tal-Kura Alternattiva, dawk tal-Vjolenza Domestika u dawk kollha offruti miċ-ċentri mifruxa madwar Malta u Għawdex. Il-preżentazzjoni tal-ħidma tal-FSWS saret mill-Kapp Eżekuttiv stess, Alfred Griġti, fil-preżenza tal-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Griġti spjega kif qed isir investiment kbir biex il-ħaddiema jkollhom il-kondizzjonijiet tax-xogħol imtejba u kompensati kif jixraq. Dan kollu qed isir wara l-aqwa ftehim kollettiv li ġie ffirmat f'April ta' din is-sena. U qal li anke permezz ta' baġit akbar se jkompli jiżdiedu l-istejjer ta' suċċess li sa nofs din is-sena diġà jlaħqu mal-20,000 każ. Kull fejn ftaħna uffiċċju fil-komunità, bażi żgħira fil-komunità, in-nies ġew għalhekk żdiedu n-numri, żdiedu għax ukoll aħna qegħdin f'pożizzjoni issa bil-budget ikbar illi għandna illi kien sostnut tul dawn il-11-il sena illi nkomplu nżidu fuq is-servizzi li qegħdin nagħtu. Il-Ministru Falzon min-naħa tiegħu sqar kif il-politika tal-inklużjoni il-politika li għandha tmexxi lil kull qasam fil-pajjiż. Semma kif trid tkun kapaċi tilħaq il kulħadd, speċjalment li jitolbu l-għajnuna u jkunu jridu jimxu l-qudiem fil-ħajja u jitilgħu tarġa' l fuq fis-soċjetà. Tenna li għalhekk li madwar 27% tan-nefqa tal-pajjiż tgħaddi mill-Ministeru għall-Ħidma Soċjali biex ħadd ma jintefa' taħt it-tapit jew jintrema. Li nemmnu fil-qasam soċjali naħseb mhijiex għad-diskussjoni huwa gverni amministrazzjoni, kull amministrazzjoni laburista dejjem hemmnet ħafna fil-qasam soċjali. Qed naraw sena wara sena li l-akbar nefqa tmur fil-qasam soċjali. Nefqa li hemm ritorn għaliha mhux qed nonfqu l-flus fis-soċjal qed ninvestu s-soċjal. Din is-sena ħaninvestu xejn anqas minn 2.3 biljun euro minn Ministeru wieħed. Dak huwa xhieda u testimonjanza tal-valuri soċjali li dan il-Gvern tant jemmen fihom.